dak iż-żmien kienu għażlu li poġġu lil Agata Barbara bħala President. Agata Barbara kienet toħroġ fid-distrett tiegħi, dak iż-żmien ovvjament kif qed ngħidlek il-politika kienet ħafna iktar ħarxa milli u jiena ma rridx, assolutament. Qed jiena ma naqbilx u ma naqbilx. Ma taqbilx li tkun President. Li tkun President. U meta konna fil-Parlament, qed tifhem u għeddejna biex nivvutaw biex il-li tkun President, orajt dak iż-żmien qablu bejnietom żewġ partiji li jkunu President, però meta omna bil-wifqa biex il-President jidħol fil-Kamra jibqgħid bil-qiegħda. Kulħadd qam u jibqgħid bil-qiegħda. U niftakar qasam il-Kamra l-Orisanti kien għalsa, kienx fis-sakra u ma nafx kien, u kien tani daqqa ta' pont għalja fejn ma qomt, għax ma rridx inqum. U tani daqqa ta' pont ġo wiċċi, kisser li nuċċali li kelli, gidimni gidma li dom ċar sa' kemm għaddit li għaskem gidimni waħda saw. Wrestling għalla. Għalek qed ngħidlek, ġifieri dak iż-żmien differenti llum titħaq, ma tagħgiż ma konx titħaq. Le, kieku tiġi llum ma titħaqx. Qed nitħaq qed l-iktar ħaġa raġuni. Isma' da mhux qed ngħidu ta' bħala storja. Daqs kemm inti kalmu għatlet fis-sens qed tajda. Mbagħad tani straight gidib li naqawċi. No hard feelings. Ħadda cappuccino barnordu. Le ma tantx konna cappuccino. Dak iż-żmien ir-reazzjoni. laqaste. Bela, one, kemm kienu jiġu frekwenti daw l-affarijiet? Le, kienu frekwentisti. Biket waħda. Il-Parlamentu tiġi fidej? Per eżempju darbohra, omt nagħmel speech fil-Parlament fl-aġġornament. Sewa. U kontet nikkritika lill-gvern ta' dak iż-żmien għax kien hemm xi ħaġa li ma taħx lil ħaddiema jew ħaddilhom xi ħaġa ma niftakarx id-dettall. U fost kollox qed tax dan huwa gvern għammil. Da spiċċa l-aġġornament, ta' kienu kollha telqu l-barra, kien hemm xi tnejn tlieta fadal. U jiena ħireġ mill-Kamra tal-Arazzi dak iż-żmien tad-dewra. Kien hemm l-Orisant u l-Perit. U l-Perit bħalsa mhux qed dalli. U tawni xeba xabu. Meta jgħid xeba xabu. Per esempio, kena trej kbir kien hemm trej kbir kollu ramel fejn kienu jitfu sigaretti fih. Dak kollu ġew iċċi. Kisser li nuċċali reġa'. U mbagħad daqqa ta' siq tawni bis-siq, tafawni flatu bdew ituni bis-siq. U jtuk bis-siq fej? Kollu kien jiġi fej jiġi. Jiġi fej jiġi, ġo rasek, ġorka. Mbagħad kien iftakar li kien biex ngħid Salvani, kien id-driver tal-leħ fil-wattar bezzina li kien il-speaker ta' dak iż-żmien u koll kien tal-lejba. Ma d-driver tiegħu qabadni u kien qafilni fit-toilet. Għalli jara tiftaħ ħalqek titnifes issa. Meta mbagħad kulħadd telaq il-barra fetaħ illum nitħaqgħu ġifieri. U x'kienu l-konsegwenzi tal-xeba biex nifhem kemm damu jtuk? U le, ma mux sekondi u kien xibaġi ħatħatafni minn taħt id-dew u da kollu. U reazzjoni tagħhom meta daġi u qabad jipproteġik? Le, ma niftakarx. Niftakar qabadni askontet nara x'kelli r-ramel kollu ġowiċċi, ġo għajnejja u tafani ġo toilet. U hemm ħafna. Ngħidhom tat biex ngħidha ngħidu l-avventuri għaddejt minnhom. Daw parti sa daw ma nilebda hard feelings. Jiġifieri kif jafu n-nies kont aħraġ, kont imqareb ħana mloj, kont imqareb però qatt u ngħidha b'sodisfazzjon qatt ma ħallat jiena il-politika man-nies. Fina ma nafx issa qatt ma sib li xi ħadd jiġi jgħidlek Josy Muscat li jagħmel vendikazzjoni. Jew Josy Muscat kien ħaqni hekk u ma ħadtix oġġezzjona. Jew għamil li transfers u da kollu. Però meta pereżempju l-Orisant kien isawtek. Kif darbtejt. Id-darbtej li kienu darbtej wis. Żewġ inċident. Id-darbtej li attakkak. Kif kont ikkompu taf moħħok? Kont tajt u hija diparti mill-politika u hija dak lori? Mhux hekk. No hard feelings. Xort kont naqpadet dak li kelli nagħmel bqajt nagħmlu xorta. Mela, tlaqna?